Diversi pitturi li b'mod temporanju tneħħew mill-Mużew Nazzjonali l-Muża bħala miżura ta' prekawzjoni se jerġgħu jitpoġġew f'posthom fil-jiem li ġejjin. Dan seħħ peress li l-pitturi għadhom qegħdin jidraw il-post il-ġdid ġewwa l-Berġa tal-Italja u għaldaqstant huma sensittivi għal bidliet fil-livelli tal-umdità. Spjega dan il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. In-nies ta' Heritage Malta iddeċidew li sakemm dawk il-livelli ta' umdità jerġgħu jiġu għan-normal u kollox jindika li daw ħajġu għal-livell tan-normal b'mod imminenti, ġifieri llum tieħdu r-readings u kollox jidher li huwa tajjeb. Imbagħad hemmhekk il-pitturi jerġgħu jitwaħħlu. Saħaq li dan il-pass sar peress li l-mużew huwa mgħammar bl-aqwa teknoloġiji u prattiċi fil-qasam tal-preservazzjoni. Dan bis-saħħa tal-investiment qawwi tal-Gvern fis-settur kulturali permezz ta' dan il-mużew. Għax investejna 10 miljuni f'mużew state of the art għandna dawn ir-reading systems illi jindikaw meta ikun hemm livelli għoljin ta' umdità. Issa naturalment l-esperti qed jaraw għaliex seħħ hekk, ġifieri għaliex il-livell tal-umdità ogħla. Iżda sfortunatament l-Oppożizzjoni ddeċidiet li tattakka din il-miżura ta' prevenzjoni li ħall-Gvern biex numru ta' pitturi ma jibqgħux għall-wiri sakemm jiġi assigurat li s-sitwazzjoni tiġi lura n-normal. Fisser li l-ħaddiema ta' Heritage Malta għamlu xogħol siewi. Ir-responsabilità kienet kieku ma minniex reading systems. U kieku minkejja r-readings li għola, aħna ma tajniex każ. Il-Heritage Malta staff kif raw li readings olew, għalaw il-pitturi b'mod preventiv u daw ħarġaw jitwaħlu fil-jiem li ġejjin. Dr. Bonnici tenna li ma saret l-ebda ħsara lil biċċiet tal-arti f'dan il-mużew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.